waħda wahda, għalbini. Taj valien, froset, kappaturi barranin, intaziltu dak il-titlu. Aħna tim ta' ħamsa konna, meta bdejna nitkelmu fuq il-kif għan semmu imma ħek, jina konna xtaqna li l-istoria ta' Ija, gwerra, mot, gloria. Imma Imma emmu kol daw li skappaturi. L-iktar ħaġa sabiħa hija li daw kienu jiġru affarijiet bħalhom anka f'dak iż-żmien. U iktar minn hekk affetwaw lili u lilek illum. All right, mela spjega li dija ta' Lady Hamilton li ħana Din hija ittra miktuba minn Lord Nelson. Nelson għal Lady Hamilton. Dan Lord Nelson E, biex nibdow l-istoria kolla għalix għet jiktab dik litra. Għet uh -huh. jiktibba lejliet Valentine's Day fis sena 1800. U dan lejliet Valentine's Day għet jibba tila isma My Dear Lady Hamilton. Kem nishtiq niktib affarijiet imma sintendi jek tinqabad l-litra mil-Franċizi. Għan il-gossip ta' Parigi. Imma nishtiqnejd lek, nir-ringrazzja naqalib raġel tijak li taħni l-ospitalità kolla meta konti għat Napli, imma veru nishtiqnejd lek ħafnik tar affarijiet. Imma xkienet jġri, dan literalment kellu relazzjoni maħħa, u nafu li kellu relazzjoni għax kellu tifla min, min taħħa, li din Lady Hamilton kienet miz-żoġa l-ambasġatur inglis għal Napli. U di kif affetwatna, di l-skappatura barranija, kif affetwat l-missirietna. Ġġara dan Nelson meta il-Maltin talbu l-Inglisi biex jiġu jajnuħom biex jimblukkaw il-port ta' Malta, dan Nelson għallom ħaniġi ta' mux problem, għara ħantijkom l-azzarini, ħantijkom il-black powder, il-porvli, imma ħanibat il-Portugizi, għaxina ħajkoll libson, nitlana għanapli, Nabli tala biex umur jintaqa ma Lady Hamilton, ma Emma Hamilton. U bat e, nil-Portugizi għawek, eventualment ġi, u anka ġiet, Emma Hamilton, ġiet e, għal-Malta u koll, infatti dik jumbat kella il-salib tal-Ordni ta' San Juan. motija e, il-medalja tal-Ordni ta' San Juan. Iri da t tal ordin ta' San Juan. Uri t-sir nobli, infatti. Emma Hamilton li kienet ħabiba ħafna tar reġina ta' Napli, li kienet oħt Maria Antoinette biex nkomplu iktar eh, nagħmlu iktar ikkulurita, ikkonvinċiet l-reġina ta' Napli biex t lir l-raġer taħħa li l-Nelson itieħ tieħ eh, ngħidu jgħamlu konti u taħ l-art ġosqallija li hija bronte minn fej kien l pistaccio għal ġelati li kienu jgħamlu Malta. U infatti, f'din litra, Nelson biex jitqazzes ħalli l-dawk il-nobli ingliżi li kienu jgħajruħ li ma kienx nobilta, jiffirma Nelson Bronte. Wow, okay il għax bieċa storja. Eli jesa, ħafna. U għallura dittifla xie saqetna u fuqa. Kien jisima Horatia. Ma tanx kien oriġinali missira, jisimu Horexja, u semmi Horexja. U kien jaf li mishti taħseb? Mle, mela, l-ambasġatur sadak jizmin kien għata għalbu, kien għacċetta. Infatti jem karikaturi, kem xej, kem xej, ikkuluriti li kienu joħorġu l-Ingilterra, fejn

din Mela, din il-parti tal-imblok. Li aħna bħala Mużew Marittimu bħala Heritage Malta qegħdin nemmnu li hija il-ġenesi ta' Malta tagħna. Ħa ngħidlek għala, u għawek hawn tliet oġġetti li rrid Mela, l-ewwel nies Malta kif diġà għedlek ma waqfitx tinvesti fl-aħħar snin. Hawnhekk għandna id-djarju ta' Vincenzo Borċ Braret, membru parlamentari Malti li ġielet elett minn Birkirkara biex jirrapprezenta l-karkarizi kolla. U dan u għad-djarju tijaw. Flima periodu Dan id-din kelmu 1798 1800. U għawek biex nispiegħalek l-importanza ta' dan. Jek nibdow naqraw l-ewel paġna, Jiktebek. li meta kinti la s-saqqajja fejn il-revoluzzjoni tal-Maltin kontra l-Franċizi, għalbu bħal nicċa ta' murtal, ħadet il-nar. U xej ma se ta' jwaqqafa. kienet isplodi għal nazzjon, għal poplu u għal reliġjon. Madniex nitkellmu hekk. Le, madniex kemm sabiħa. Huwa sabiħa ħafna dan huwa djarju, dan huwa dan huwa għall-identità tagħna bħala Maltin. Fej tafli, kellna Maltin li kienu patriotti. Eżatt, eżatt. U waraj kara, għandek pittura mixtrija u kol, ta' Emanuel Vitale, wieħed min dawn il-membri parlamentari Maltin, min rabat, kien Giuseppin, iġifiri kien ija, kien kien Masan għiħet ma san iġifiri rabat, u dan kien għiħet meċxil il-Maltin ta' rabat kontra l-Franċizi. U xinu s-sabiħti Mela dan aħna bdejna mfitxuħ, biex nkunu nistaw nishtruħ, għax, temi zammit, li kien kuratur bħali, mit-sena ilu, kellu fil-kollezzjoni dawn il-medalji ta' d-deb. Daw xinuma. Daw fuq u miktub, patria liberata. Pajizna issa liberu. U tista tara li Emanuel Vitale fuq sidru għandu dik il-medalja. Dik l-istess wahda. U għahna din naqdu għom fl-imkien. Sejjet tara, xkuratur kienet jgħamil mit-sena għilu, għahna, u għall-ewwel darba fl-istorja qed fl flimkien u kulħadd jista' jarhom u japprezzhom. Emmanuel Vitale u l-midalja tiegħu tad Prosit. Mal-kuratur Kid Gat naddi għal-sezzjoni fejn m-martifat artifat illi għet il-kurzi ta' tannis. Xqet ta' għamil bandina tal-pirati ġewa sezzjoni ta' t-tini gwera dinija f'Malta. U din il-Jolly Roger, partikolari li għanna on display u hija il-Jolly Roger li kienet t-tajjar mis sottomarin HMS Safari waqt li kien eti opera fil-gżer maltin ma tunit tini gwera dinija. Wow, kif spiċa taw? Inna donazzjoni mil-kru għara l-gwera fej Jolly Roger. Illa lix, meta il-Royal Navy kienet waslet biex ta' dotta il-sottomarini fil-Navy, uh, kienem ammiral partikolari illi marriċ dawn il-sottomarini tħlu fil-serviz, għax kien jiejt illi dawn u ma mumiċar arma ingliza aħna l-Inglizi li niġildu ġildu blunur, li ġildu u ċimbuċ, mux minn iħil bahar, u għal u koll illi il-submariners, jekk ikonna submariners, they should be hanged as pirates. U għalek met eventualment, il-sottomarini daħlu fil real Navy, Eh, kienem kaptan partikolari illi kien bħala botta li l ammiral għamel bandira tal-pirati u kien it s-submarin tijaw eh, eventualment din id-drawa infirxet ma s-submarin service kolla u daqt n fl-Ewwel Gwerra Dinija okay. baqet sejra s-Tini Gwerra Dinija u baqet sejra u koll sal-lum ġifiri jektara s-sottomarini inglizi eh, wara li kunu wet u x-missjoni il-Jolly eh, il Roger u fuqa iħitu e, xikunu għamlu. Din hija tal HMS Safari, kien bbazat Manuel Island u dan kien joħroġ u jattakka il bastimenti tal adu Issa, hawnhekk edin naraw numru ta' rettangoli illi dawk ifissru kull rettangolu jfisser bastiment marra b'torpido. E, rettangolu abjad u bastiment merkantili, rettangolu aħmar u bastiment e, militari għonek u naraw rettangolu li huwa maqsum fit tnejn da kifisser ikun xerd. firri jew ma submarini jħor, jew imkella f'kollaborazzjoni ma l-aeroplani jew ma xi qawiet oħra. ok. Issa, apparti torpedoes dawn is-submarines kienu iġorru wkoll kanun, u hemmhekk naraw dawk il-żewġ kanuni li huma krossjati, taħthom naraw numru ta' kul kull stilla tfisser bastiment marra permezz ta' dan il-kanun. Għal boħra, bojot u ma bastimenti merkantili, homor bastimenti militari. It-torċa, it-torċa tfisser il-li dak il-submarine partikolari f'dal kasu għal HMS Safari ikun ħasem f'Operation Torch. Operation Torch illi kienet e, il-landings għalli fil-Marokk u fl-Alġerija e, lejn l-axar jidir li f'Novembru tal-42. U laħħar ħagġa, il-simbolu taħħa daw kiex. Dawk huma daggers. U ġejjin mill-espressjoni Ingliża Cloak and Dagger Operations. Illa għaliex użu jħor għal dawn is-sottomarini kienet li niżlu komandos jew sabotage parties mal-kosta tal-għadu, f'dan il kas fis fil-Kalabria u fis south tal-Italja, fejn dawn il komandos xolom kienu li għamlu għatti ta' sabotax, għal per eżempju fu ferrovi, fu tunnels, fu power stations u għaffarri oħra illi permetz taħħom ikunu jistaw it-telfu ladu. Ikolli najt il-li għaw ħafna farijiet kurjużi li ħat peċir immen nara, imma għedin u kol b-mot animat il-li għed jistajħu f-tit l-informazzjoni, għam ħafna audio-visual jieġviri naħseb l-ezebizzjoni kif in iħeda, jgħaw għahda li jist nittama li tkompli għaktar nis mill-li diġaġew. Għawnek sabiħ li tiħuħina, ħina, għawnek għaw l-istoria ta' d ukoll kol il-lija parti mill-istoria marittima ta' pajizna. Ima ma' nistax ma' nispiċċax b'dan il-li laqatni ħafna, jgħaw kol, ma' ta' nitkellmu nitkelmu fil-prezentu fil-istoria marittima, imma ta' jissa, jgħaw kol inevitabli il-li nsemmu n-numru uh, ta' emigranti il-li għedin jitilfu ħajetom fil bahartana ta' għana. Għawnek għandhom artefat il-li ħafna għal-dan il mużew U dan il ballun tal-plastik il-li propju serva biex tifel tefell qabat miaw ur jibqa haj s-sakem kinem minnis għal dan kien fil baħar Mediterrantana għonek kont it-naqra il-li kien l unika kamot li dan t tifel propju majeri Ġbir daw kollha kolla il-li għamil il-Bahar. Local traveller would like to thank Visit Malta, Enemed, Ministry for the Economy, Enterprise and Strategic Projects, Gazan Mamo Insurance, Ministry for Inclusion and the Voluntary Sector.